Matul il-lejl li għadda diversi żoni ta' Marsa Skala reġgħu spiċċaw bla dawl, sitwazzjoni ilha tkarkar għal kważi ġimgħa u li qed tolħoq inkonvenjent kbir għar-residenti. Tantu hekk li xi nies spiċċaw qattaw il-lejl sħiħ fl-arja kundizzjonata tal-karozza sabiex jikkumbattu isħana. Persuni oħra li bħalissa dejjem b'kura kontra l-kanċer kellhom saħansitra jitilqu minn darhom u jikru kamra flukanda minħabba l-qtuħ tad-dawl. Dan apparti l-problemi li għadhom qed jiffaċċjaw diversi ħwienet li ġew milquta. Il-ġimgħa f'konferenza tal-aħbarijiet l-Malta kkonfermat il-falliment tal-Gvern fis-settur tal-enerġija. Bil-kap eżekuttiv jgħid li l-ħsarat u l-interruzzjonijiet fil-provvista tal-elettriku se jkomplu. Huwa inevitabbli li jkun hemm ħsarat fin-netwerk. Direct l-expectation hija li fin-netwerk xi darba se niġu zero il-ħsarat. Dan minkejja li l-Gvern Laburista kienu jgħid mod ċar li qtuħ tad-dawl kellu jkun xi ħaġa tal-passat. Tajb ngħid ukoll illi rridu nsaħħu s-sistema tad-distribuzzjoni biex jonqsu l-interruptions. Se jibqa' jkollna ċertu power interruptions għal din is-sena. Mod partikolari meta jkun il-peak ikun ħaj minħabba ċertu investiment li hemm bżonn isir, però fis-snin li ġejjin permezz ta' investiment fis-settur ta' distribuzzjoni dawn l-interruptions il-qtuħ ta' dawl jonqos. Intant il-Gvern mu joffri ebda soluzzjoni lin-nies u ebda kumpens lil familji milquta minn dan il-qtuħ fil-provvista tad-dawl.